Għal-Prim Ministru Malti tmiem il-ġimgħa li ġej se jkun wieħed impenjattiv b'rabta mad-diskussjonijiet dwar il-ġejjieni tal-Unjoni Ewropea. Dan berba laqat importanti jsiru f'erba' tiem, 2 f'pajjiżna u 2 fi bliet kapitali ta' pajjiżi oħra. Tul il-jum tal-ġimgħa l-Prim Ministru Muscat se jżur Ateni fejn huwa mistieden tal-Prim Ministru tal-Greċja Alexis Tsipras. Tsipras se tilaqqa' mexxejja mill-pajjiżi tan-naħa t'isfel tal-Ewropa fejn kien irrappurtat li l-lan tal-Prim Ministru tal-Greċja u li joħloq alleanza kontra l-awsterità għalkemm mistenni wkoll li fuq l-aġenda ikun hemm l-immigrazzjoni. L-għada l-Prim Ministru jilqa' f'Kastilja lill-President tal-Iżvizzera li kif qed jindikaw il-bnadar li diġà qed jixxejru madwar il-pajjiż jibda biż-żjara tiegħu qabel, propju tul il-jum tal-ġimgħa. Biex il-ħadd imbagħad il-Prim Ministru mistenni jżur Berlin għal laqgħa mal-Kanċillier Ġermaniża Angela Merkel li fl-istess ġurnata se żżomm laqgħa ma' numru ta' mexxejja Ewropej. Dawn huma l-koll laqgħat qabel il-ġimgħa d-dieħla jsir summit informali tal-mexxejja Ewropej kollha fi Bratislava, Slovakkja, li bitħejja li qed isiru wkoll numru ta' taħdidiet mill-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk. Fil-fatt Tusk ikun Malta nhar it-Tnejn biex jiddiskuti mal-Prim Ministru f'Kastilja. Hemm mistennija jkomplu t-taħdidiet dwar il-ġejjieni tal-blokk politiku u ekonomiku li bħalissa 4 xhur qabel il-Presidenza ta' Malta qed jaffaċċja fost l-ikbar kriżijiet pajjiż li jrid jitlaq għall-ewwel darba immigranti deħlin bl-eluf u l-biża' ta' partiti estremi jieħdu tmexxija f'pajjiżi demokratiċi.